dana bouncer jaħdem paċivil, ġo stabiliment paċivil, ġifieri, u kull meta ngħaddu minn hemmhekk jaqbad joffendina bil-gvern għax in-nazzjonalisti hekk, għax l-intelgħu impattu ilkom, u għax impattu ilkom kuljum. Dal-għodu li ġara kont għaddej minn hemm, reġa' beda joffendina u bikliem ħażin sewwa, kif għaddejt minn miegħu għali daqqa ta' pon ġo wiċċi. U għamilli sfreġu sħiħ ġo wiċċi dal-galantom. Il-ħin kollu irridu mpattu ilkom, waslet tagħkom dak u klimhom. Dak il-klim tagħhom hekk. Jien għadni ġej mill-isptar, ġifieri, għamilt ir-rapport l-assa, ma nafx issa l-istabbiliment fejn jaħdem dik problema tiegħu jekk irġiżhom dan nisu. Ilu jaqbad miegħi, ma mhux miegħi biss, imma jiena xi ħaġa speċjali, għax speċi kulħadd jaf li jiena x'jiena insomma. Dan huwa Xavier Baldacchino jirrakkonta dak li għadda minnu fil-lejl bejn l-erba' u l-ħamis waqt li kien l-affarijiet tiegħu f'Paċeville. Il-każ seħħ l-ħabta tal-5 ta' filgħodu, każ li skont Baldacchino u marbut biss mal-politika. Baldacchino kellu jmur ukoll l-isptar Mater Dei fejn ġie mdewwi għal ġrieħi li sofra. Għamilli l-punti fajnejja, ġifieri, u kelli kongaxin, rapport l-assa minni, ġifieri qegħdin ikellmu, ġifieri ma dana issa tmexxi l-pulizija u jiena ma milċej żgur, jiena m'iniex ta' dawn l-affarijiet, impattu ilek kif dort, bum, fani. Bħalma jiena partitarju nazzjonalist, kif għandi dritt għandu drittu wkoll. Imma ma nippretendix li niġi msawwat għax għandu il-liċenzja ta' bouncer dan, bouncer, mhux issawwat in-nies. Baldacchino għalilna wkoll li kien kostret jagħmel rapport lill-pulizija li min-naħa tagħha qed tinvestiga l-każ.